Waqt intervista fuq l-istazzjon tar-Radju tal-Partit Laburista, il kapto l-Oppożizzjoni Joseph Muscat kellem fuq iż-żieda fil-prezz tal-Fuels li tħabret aktar kmini din il-ġimgħa. Muscat qali li bil-prezz internazzjonali taż-żejt iż-żieda kellha tkun ta' ċenteżmu flok tlieta għal Petrol u 3 ċentezmi flok seba' għal diesel Il-kap tal-oppozizjoni tal-abspiegazzjoni l-autorita maltija rizorsi u l-Prim-ministru dwar rapport il-li juri li zjeda fil-prezz tal-fuels kella tkun in nofs ta' dak il-li tħabret. Muskat fakkar li għal-kull euro f-petrol 45 centezmu ġejjin mil-prezz internazjonali ta' żejt fil-wakt il-55 centesmu ġejjin mit taxxi Joseph Muscat kellem ukoll fuq l-Ermalta u li din il-kumpanija għandha wkoll World strategiku Ustaqsa ma u staqsa li maħaddima ta' kumpanija kummerċjali kienu ser jipperikolaw ħajjitom biex iġibu lura kem jistaw Maltin lura f'pajizom. Muskata mill referenza l istirin komiti tal ermalta Malta u għall li dan spiċċa f sitwazzjoni farseska u l-gvern irrit l-oppozizjoni tiffirma f li ma xandar xejn mill karti li tkun trittara fejn jikkonċerna il għada tal ermalta Malta. Finalment il kaptu l oppozizjoni tkellem fuq is situazzjoni fil-Libja fejn ikkondanna il-violenza u sosna fuq il-bżon il jiġu il rispettati drittijiet tal-bniedem u pajizna għandu jkompli jaħdem bħala pontu umanitarju ma dan il-pajiz ġar tagħna. Fl-istess waqt muskat għal li pajizna mandu għatti servi bħala bazi militari u nota kif il-gvern tal-assigurazzjoni tijaw li Malta miser sertin bħala bazi.